فاين اوتيل ام حفنانيس بزاو تشوتوه بس تعرفنا ادوزيا بدا عندهم شكل نزيد على جوجين انا ويمت جفري الضو اياك هذا اللي يدين برا يم من هات ما نبزا من هات ما نبزا من ارا امشي اسمع من نمشي هوا اصلي تحسبني في السكرة ليه عين نفلهم الوحدة يا كبيرة تهلاي ينا نفل من تش في السكرة ما يبقى لها بفتياك فت من اللي وصلك الدار Issa dan eżempju tajjeb għal Michelino Luca. Barra ma tibdix taqra taf. Jien lil-ħadd ma ħallejk mandari. Aħseb wara kemm se ħallejlek tindaħallejk. Imma nindaħallek għax qed tipprova niftaħlek għajnejk. Tiftaħli xejn. Għamilli grand ismu pjaċir. M'għandix bżonnok. Barra ma tibdix tnewwaħ taf. Barra ma tibdix tnewwaħ għax bitbejrakom. Norwad. Għart li ħajba tijaj Karmen il-ġimma l-oħra, ma ta' ta' għatmijak l-ewel darba. Għart li dikom, ma' kem bizajra. Għallek il-tabib għal Michelino. Kitib li karta, u jridni nieħdu l-isptar il-ġimma d-dihna. Kultant inkun sen id-dani l-erazijiet ma' me tanku wahdi, kollox kontra tijaj ma' tiġi. Bħal dak li għallu mux bizzejja ta' kissali pljan di bżewġi, għax għandi tifel wieħed, kellu jimmanka ruħu koll. U tirraġuna xerġina, tinsiex li għallu mistejti kaptar mill-li tiflaħ? Minni ma, meta nara jaqbis fuq sieq u ma nafx inħoss f'qalbi. Ma kienx daqqa ta' karozza li qala. Ma titkun pessimista binti, żomm qudiem għajnejk li se tiġri dwar. Sa ta' baqa' mejjed. U aħjar minn banda ma, għax kieku ma kienx ibat l-omru kollu. U tajt x'merjiet trid, għandu kull laqas taf x'inti tajda lodu. Huwa veru, aħfirli sinjur Alla, murara x'kien jibqa' fija kieku rajtu hemm stendut mal-art. Michelino għam eftit tal-progress, forsi għattar ma jgħaddi żmien, aktar jitjib. Min fommok l-alla ma, isma ma, mux biex nkeċċik, imma nasib aħjar titla. Għax dal-waqt iġi dak id-dimonju tal-raġel l-għandi. Aħjar veru, qis li jekk ikollhom bżonn ta' xi ħaġa, dejjem ċempilli, all right? Hello, min hemm? Ġina, il-pajn. Ajba, Ammu, kem edha, għan kellima naqa. Għan il-pajr ti kellmek. Fien għala għallu dak? Hello, xin għala għet? Dan xin għada kem? Għada kem ċemplit l-ġorġa. Għatti li kellek Moranda, veru? Konti nsejt nejdlak il-sew. Tal-ħobż ġie? Tajjeb, tinsiex tixtri dawk iż-żewġ tajjeb li jetlek? Okej, ġejja, ġejja, ġejja. Ma taħrablux ta', kull imkien isibek. Sinjal li jħobbok ma, mhux aħjar hekk milli mod ieħor. X'għandek, ġuż, għadek m'hekk kelma dal-għodu. Illum għandi aħbar ħażina, Luke. Il-ġob tiegħi jinsab imdender b'xara. Ma nafx fih naqbad nagħti rasi. U għax soltu tijak ta' qalbek jint? Ma nafek xek. Inti ta' f'daqs dawk nies, ma sibx xaħat minn jimpiegak. Barra kollox inti bidem ta' sena. X'iswa billi ta' fin-nies, la ma sibx minn jimpiegani. Għadni kemm daħħal dik il-karozza, ma nafx kif ħanaqbad nħallasha. Aqtaf minn qed niftakar ġuż, għax ma tmux għand falzon. Jidher li dan l-aħħar rajt avviż li jridu xi ħadd ta' xogħol. Ejlek li rajtu tal-avviż. Ma niftakarx eżatt ta'. Imma ilu tleġġu ma żgur. Isma, wara kollox inti bniedem tas-sena. Ix-xogħol tiegħek ma jagħmlux kulħadd. Inti x'ħadek kif billi morru żin. Tiġi miegħi? Niġi mela ma niġix. Inti jimxi ħallas lek miskil il-wer. Kemm għandkom sabiħ hawn ġin. Jogħġbok? Hawn il-kwiet. Min daqshekk m'għandniex ingorru. Mela mhux bħal fejn noqgħod jien. Għandna wis storbju ta' traffiku.
Aħjar storbju barra mill-li ġew Alexia. Ma fimtekx ta. X'qed tajdu għadi? Jien għandi l-kwiet barra d-dar Alexia. U storbju tal-biża ġew għad-dar. Set nifmek. Baqa l-istess Luka. Mela x'inhu? Mill-ħażin morna l-lar. Qatt ma kellimt lil xi kawnsiler. Illum ma waqdiet apposta li jgħinu l dak li jkun. X'jiswa li jkun hawn laqdiet jekk Luka ma jkunx irid jiġi miegħi. Int qiegħda fl-istess ilma li qiegħda oħti għodiet. Lil dik nitħassara miskina. Dak Viktor veru salvaġġ. Inti ilek xejn ma tara lil Odette. Jekk tara, laqas tara fadaq skemm naqset miskina. Isma' x'kull waħda, dik ukoll. Ma tistax issib il-kaptu tiegħu. Magħhu biss biex qatta lil jieli barra ma' sħabu. Uħud minn dawn il-ġiel ma tistax tifhimhom. Aktar ma jkollhom nisa twajba, aktar jagħmlu. Hu minni. Kieku taf, kemm noqgħod attenta biex żgur ma noqsu f'xejn. Imma x'jiswa. Mhux ta' b'xejn hawn ħafna separazzjonijiet illum. Li kont raġel żgur li kont imur għalih il-dak Viktor. Ma niflax nagħna li l-oħti f'dik il-qagħda. Jien għandi hija Roni ma jaħmlux pinġut il-Luka. Li kieku mhux għax hommu missier jżommulu, ma nafx x'jasal li jagħmel. Jiena ngħid għalija ftit li xejn naħmilhom lill-irġiel. U meta nisma' dawn l-affarijiet iktar naborrihom. Xorti rajtek dot. Kollo sew suraġu sandek bżon xi ħaġa? Dwar ibni x'taqt inkellmek, ma nistgħu nagħmlu xejn biex nipprawlu dik is-sieq. Kombinazzjoni int qajt ma' martek, għamiltilha karta biex tmur biha l-isptar, ma qatlekx? Mela nsiet, kultant ma nafx fejn ikun moħħa dik il-mara. Biex tinsa ma tixwis, imma min jaf kemm ikollha ħsibijiet fuq moħħa. Imma nissigurak li għandek mara mill-aħjar. Imma intix taħseb dot, hemm ċans li jerġa' jiġi bħall-makien. Illum ix-xjenza għamlek progress kbir, imma m'għandekx għalfejn taqta' qalbek ta'. Kieku jien xtaqt nagħmlilu privat ta', imma ma nifhem kemm tiswa operazzjoni bħal dik. M'għandix xi ngħidu, imma li kont minnek nistenna ftitiku, forsi tagħmilha mater dej. Kieku sewek, imma ma nifhem kemm iddum tistenna, eh? Jien ngħid għalija l-inkwiet qatt ma kien ħabib tiegħi. Imma ħejja Luka le, dak l-inkwiet jieklu bħal ħobs. Xi kemm ilkom miksurin Mario? Issa għandna aktar minn 5 snin żgur. Imma inti qatt provajt tkellmu? Ma jtix ċans. Mhux darba jew tnejn provajt isellimlu, imma mhux talli ma jsellimniex, talli ħares lejn il-naħa l-oħra. Ifimni fader, ħejja minn dejjem rasu b'sakin, anke ma jkollna tfal. Li jgħidu biss tajjeb. Jiena lill-martu nitħassara. U jimxi ħażin magħha. Mela x'inhu? Aktar ma jimara twajba, aktar qed jagħmel l-ar. Mhux hekk, dan l-aħħar smajt li anke ra fajdejh fuqha. Miskina mela, ngħidlek issew ma nafix. Da żgur, għax hu ma jħallitx tersaq lejn il-Knisja? Għandhom tfal. Wieħed, Michelino, kien semmi ħall-missierna. X'ekem għandu żmien it-tifel? Ta' xi sena, għandu diżabilità miskin. Darba kien qala daqqa ta' karozza u baqa' jitsappab. Ma tafux il-Michelino? Ma naħsibx. Imma darba rajt tifel tal-età tiegħu qiegħed itsappab. Xi kemm ilek din il-parroċċa Patri Daniel? Issa ddew sentejn. Laqas naf kif għaddew. Għaw fejn sejjer? Sejjer nixtrila. Għaltlek biex iġġib li mbejt? Le ma għaltlix. Verra di kommu kvera moħħa vojta. Ha! Għawt li ta' d-dar. Għara ta' għamil l-ħsara. Ftehmna?
Uħsiebu għax bi kbira tkun, aqbad fidejk. Zommu sew. Ek. Sejjer, pa. Trid naqsam lek? Fej sejra? Id-dar, inti minn inti? Jien Mikelino, ommi Ġina, tafa? Ġieli kellimta. Inti fejn toqgħod? Id-dar. Imma d-dar tiegħek fejn hija? Fejn il-fabrika tal-Briks, ta' fejn hi? Ejja ma slek biċċattin. Ma rajtekx, mort minħabba Mikelino. M'hemmx li jserħulna rasna Marija. Darbetti li kellhom joperawh. Mela x'inhu, imma m'hemmx li jasal dak il-jum għandiku. Dawk apposta jagħmlu biex tmur għandhom fil-privat. Mela aħna ċisk, min jaf kemm tiswa operazzjoni bħal dik. Irid ikollok xi qaddis biex jgħinek, għal Teresa tal-Baħri. Dewa, għax kellha min jgħinha. Fid-dinja kulħadd b'xortieħ. Naqbeż bħal ġohra. Għad smajtu jibritka l-Patri Daniel. Le, għax inti ma tafxux, jien minħabba dak id-demonju tijaj laqqas knisja ma l-istammur. Imma x'inti babba, man kunx jien u jagħmel lek. Imma x'nista' nagħmel, Marija, dak ma jridx biex jaqbad titini. Jagħmel lek hekk għax toqodlu. Imma jien x'nista' nagħmel, Marija, jien nipprova nżomm il-kwiet. Imma l-mulej jaf li jien m'għandi xejn kontra l-knisja. Et kif sejt fl-iskola, Mikelino? Mux ħażin, jien fl-Ingliż inqos niftit batut fader. Ma inti tħobb taqra? U mhux wisq. Ħażin, il-qari jgħinek ħafna. Jekk tkun trid jien les l-intik xi ftit kotba li huma ddatati għalik. Jien nixtieq kiegħekom ma nibżgħu minħabba missieri. Tibżalix, mela jekk jarak taqra ħajajdlek xi ħaġa. Ma nafx jien, meta jkun bin-nervi ma kollox jaqbad. Mikelino, xi mument trid niġi nkellem il-missierek. Issa ma naf fejn tista' ssibu lil dak dejjem barra. Ma ngħidlekx nagħmlu. Issa jgħidilhom mhux tiġi tkellimni ftit. Issa ngħidilhom mela. Isma' hi, inti tmur knisja għax jien qatt ma rajtek hawn. Meta mmur fil-kappella ta' sorijiet għax hawn lanqas lilhom imma jħallija tiġi. Ara, ħadd dik il-biljett tiegħi u għajtilhom u kiċċempilli meta tkun tista'. Allora fejn rajtu dal-parti? Kont għadni kif rux minna tal-ħaxix. Uġi fuqi, donu li kienet jistanieni. Imma għallek xirid, għallek xismu. Patri Daniel jismu, staqsini kif sejf l-iskola, u meta għatluq li jien batut fl-Ingliż, għalli li għandu xi kotba u xtaqjat jomli. Bilħa, ma, rid kelmek ta? U mela jien nista' mur inkellmu minn jisimek? Dan il-numru tiegħu ħalli tkun tista' ċempillu. Hekk mod ieħor. Xtaqt nistaqsik xi ħaġa, ma. Ajli. Intaf għaliex il-pa ma jaħmilhomx il-patrijiet? Naf, darba missierek qed jieħu ħanut, ftit il-bott mill-Knisja. U ma nistaqsi l-kapillan biex jara jista' x'jgħinu. Imma l-kapillan qallu li hu m'għandux x'jaqsam ma' dak il-ħanut. Ftit ta' żmien wara, missierek sar jaf li dak il-ħanut ħadu wieħed li kombinazzjoni kien kuġin ta' kapillan. Minn dakinhar l-għaw ma marx iktar knisja u ma baqax jaħmilhom. Imma tajt il-pa kellu raġun jew le. Ma nafxux, naf li ma kienx ħanut itwebbel bih, għax hu kien eħtieja ta' kollox. U mhux hekk biss, weħel tim miegħu għax naqqas li li ma rid nimur il-knisja. Taf se nagħmlu, ħadd ċempel dan il-patri, kif m'hawnx missierek. Hello. Hello, Patri Daniel. Hekk jgħidu. Int min int? Ġina u Mikelino. Rid tkellimni? Iva,
Għaxandi xie kodba bl-Inglis u xtaqt li natjom l-Mikelino? Grazzi, Fader. Jimmin ħabaluka tijaj nibza, għax jek induna zgurin għal ħafna nkwit. Li tista tagħmelu? Li ma tħallihx jaqra meta jkun hemm missieru? Jiena xtaqt li ntieħ xi lezzjonijiet privati biex ikun jista' jlaħħaq ma' sħabu. Indi ningrazzjak, Fader. Bħala ommu, nieħu pjaċir nara jagħmel progress l-iskola. Is-sata nċempillek. U ngħidlek meta jkun jista' jiġi għal-lezzjoni. Jekk xi darba naqtalek il-linja malajr, għax ikun hawn żewġi fil-kamra. Fimtni, Fader. Fimtek. Tirringrazzjani xejn, Sinjura. Mikelino, ha? Mhux ġib lil-bajt, u oqgħod attent kif taqsam. Bonġo, Lawrence. Des kien ġabek law? Ġejt għandejt u n-naqqu. Maradni xielek jew. La, mela kont alienat. Smajt minn miet? Min, minn miet? Kon kappella li kanna qabel miet miskin. Kon kappella? Għajar ma semmejtom li xiel dawk il-nista, najdilek. Għali xwenz? L-inkwiet li għaddeja minnu binti, kollu torta dak il-kappellon. Da ma konx nafajin hej. Darba ta, il-raġel ta' binti. Tħajjar jieħu dak il-ħanut żgħir li hemm wara l-Knisja. Ma rikenni mill dak il-kappellun. U dan qallu li ma kellux x'jaqsam miegħu. Għaddew ix-xhur. U Luca skopra li minn krieħ il-ħanut kien jiġi kuġin tal-kappellun. Allura dan ħaseb illi tmejjel bih. Issa ħalleh li mhux veru, imma minn dakinhar Luca telef kollox ma jrid jaf xejn la bil-Knisja, aqqas balla ma jrid jaf, ma nafx għaliex. Imma wieħed frasu wieħed. Ma tfhemux, ma tfhemux. Illum marmad bil-gazzetti dak il-ħanut. Mela. Għall-ħares inkun naf li terġa' tmur dik il-Knisja, għax rasha ntajjarilha. Mela x'għamlu lek il-patrijiet biex tobodhom daqshekk. Dak raġun titkellem hekk jien, għax dilek m'għamlulekx dak li għamlu lili. Jaqgħu se tkellimni dwar dak il-ħanut li darba kellimni dwaru. Għaldura la tafal fej, għalfej qed terġa' tistaqsini. Kieku akkwistajtu dak il-ħanut kont naħmel fortuna ħanejlek jien. U issa ħallik mill-ħanut. Meta semmurru sawdex. Daqshekk, meta trid. Issa nibbukja ġurnata frank u mmur. Fakkarni aħna u sejdi. Ħanaddi san sieħ biġuża ħa nara nix. Issa ħjar imorru għax ara kif dalam ħatibda tqattar. Ma rawdix missierek? Il-bira ma mar, ma ħadikx miegħu. U dak qatt ma joħodni mkien, dejjem waħdu jiġri. Mela mhux bħal missieri, jekk spiss joħodni l-ground miegħu, kważi kull nhar ta' sibt immorru. Aħ, tajjeb, kien lanqas naf kif l-ground fuq television biss rajtu. Ejja ha marru le mara. Ej, ma nistax naġġel bħalek ta'. Hemm fejn joqgħod siju, kux. Iva hemmhekk joqgħod siju vi. Aj, ma xie stur dan ebda. Aj. Aj. Aj, ma rasi. Fil-li kont qed naħdem, ma fil-li rajt dalma, u għajt. Ħalli mur nġib lek ftit il-ma, tsi. Iva ġib li naqra il-ma ħin. Qed ħabib ta' Marko boj, min ta' minn int hi? Missieri Luca tal-farfetti jgħidulna. Nafu ta', anke li n-nannu naf, n-nannu u n-nanna għadhom ħajjin. Iva, qatt li ma tantx imur għandhom. Għaliex? Ma ma jħobbukx. Qobbuni kieku, imma ma bhom is-siri, ma mhux.
nilma. تتين شامبل للطبيبتي؟ لا ما مشارفي إسا يا ديلي انت تفملا؟ حاجة واحدة رت من عندك ماركو عايد لكسي مور الكازين وصيب الكاشير وقعد له الليلة ما نستطيع نجي هلا أشوي جايت الليلة استسي مورتي هات مورا اللتسونيات تكلارنات إيفا ين أطنم فاللتسونيتي شي ما نايد لك ين تعلم ما شي سوالي لك أما كيفني ديك دايم الدار تهدم ملا بحال امي ديك دايم الدار وكل عندك تايد سوا يا ايدو مش انجي جوز جايب شي بروفيرب جديد يا او ينس ما هم يا ايدو للايرو عندو اينو والخايت عندو ادنتو يا او شي بروفيرب يو يا هولا عندك منتصولتو بيش انجي اقلق يا او شخط قال لراو كاودش ما واحدة فيرو يو فيرو يو ومنو دا شهر انت ما تفوش كيف ما نفوش من هاو الرحال دا براش مو اوليه مش من هاو الرحال دا من اللي مسيدا وقال لي راك اكتر من دربة ماها ارا والسهلة ما يقعدش برلا دا مش كنتا ارا لوكا الراك خليك في ديا وش كميت ليش لسيارة او دا جن ما كان ليش شانس لدوز ليك انت مانوالي قد لسيارة او ديش وبالي كنتاف وباتو مرت ماها وما صابنيش لمرتا يا او مالا كل نرى وقايت باوي هيت كنتي لمن راح سنين كبار وكلو بربجان نالبيه وشمرتي واش ترايت مالا جيتك تايبا كم كنتي لي هالوي هيت او لوكا شاتني لك شهاجة هايت ام هانو تالكري تتخير علي وفاية هدي لا سالانتيكا سيدو ميت يا اوال تصبيرو اتايت او كلو كمو يوم ايلو اهلو التابلة تتوليت الله لما تنستمو النار هذا ياك تريد هذا يكون لك ويفد في الهمسة انت اول قازين بس انت شها جهرة شنين لك ايه ده بيش انجين ام ويهل يريدك تهدم له بومبا تعمل يلو ام بتكلمني اما مش عاو توش سيب مون سينيور احنا من هتانا انا كلش لست ايفا ايفا ما ينا من داك ليت ليت لاباتيني لاباتيني تيش كموما فرهانا ومش تفال وما ايفا يستا يجي متى يريد يندم في تشوتي اينغو Rose e Tullio, gengilta knisja, mxie morru għaddel. Għallerwi, l-estina fl-axħar. Kifatlek, int bitlufa Malta. Allora fit id-nimmur, Roni. Jien mhux biċċajt qed ngħidlek ta'. Il-leħen li għandek int bitlufa Malta. Li kont barra minn Malta kont tagħmel suċċess kbir. Kif kienet imballata l-Knisja hux? Eh inti hemm kont ukoll. Jiena fejn nista' okkażjonijiet bħal dawn ma nitlifhomx Tullio. Avulja m'għandix moħħ, ma xorta ġejt. Għandek xi nkwiet? Mhux imħabboh tiġina. Ġrala xi ħaġa jew? Mhux imħabba dak l-annimal żewġa. Ma naħmlux pinġut. Eh, baqa l-istess dak. Mhux baqa l-istess, imma mara l-lar. Meta niftakar f'dik oħti kulli jaf titim morali ħnaqdu minn għonek. U nifgħax. Zvinturata dik ġina. Inti taffron li nkont nil-namra magħha. Kontu domtum? Konna għamilna xi sena u nofs nitkellmu, nistqarmijak, jien lil-loħtu kont inħobba tas-sew. Allura x'kien ma komplejtux? Għax oħtob daħlet ferrus frasa?
Fin kont immur nistudja għal-kant, kien hemm tfajla mill-fgura. U għax darba rat ninkellima, ħaspet li qed naqli biela. Kien kollu għaxejn li provajt nispjegala li dan mhuwiex minnu. Insomma, Tullio, meta ma jkunx imnalla dak li jiġri. Imma allura dan żewġa, x'inhu jagħmlilha lil-ġina? Għalkemm li ma qaltlix, jien qed nissuspetta li anke qed jarfa' jdeħ fuqha. Imminti ċert minn dan? Laqas il-Knisja meta ħalliqha tmur. L-għalila u laqas il-Mikelino. Imma għaliex, mela dan xi wieħed antiklerikali? Ma kienx, imissa sar, imminni ngħidlek Tullio, li meta niftakar fih dim jitlaq li għar-rasi. Għandek raġuni ngħidha, għax anki jien ma nafx kif qed inħossni bħalissa. Allura inti tafu lil-Luka? Nafu mill-wiċċ imma qatt ma kellimtu, u x'jagħmel da? Caretaker l-iskola dal-gvern, u kultant iħawwaċċ waħda minn taħt ukoll. Ara Tullio, xi ħanħallaslek birra. U jiena x'madniex li kont għax kif ikun uriħ lil-Luka. U tgħid x'merijiet Wentz, bil-ġliet ma sewwi xejn. Mela dik mhux bintek ħajda ħaġa, kif tista' ma tħoss għaliha? Taras ma taf dak il-mod, eh? Isma' li ħorx jgħidlek, kif jista' jkun ma ħoss għaliha? Imma għandna x'nistgħu nagħmlu, eh? Dak Luka għandu bżonn ta' taftika ħajn jaħħal arja żejda li għandu. Kell ma tgħid ijek, mela ma tafx li manku jtista' tiġi jekk tagħmel dak li qed. Bil-ħaq tinsiex, għandu jiġi Pawlu għandik il-frawli. Kollox għandi lest, mela ma nżilx fil-kantina, eh? Sikultant noqgħod naħseb dak it-tifeli, kemm nitħassru miskej. Mhux waħdek, tibżax. Żventurat dak Mikelino. Kultant inkun nixtieq nġibu jgħix magħna miskej. U issa ma tarax, se ħallih missieru tarax. Għajd li pa. Meta ġej sawron? Bħalissa ma nistax. Inti jekk niġu għara f'snar tajjeb, xejn għala. U għax taqt inkellmek dwar Luka u? Pa, il-dak issemmi u lix. Għadni kif kont qed nitkellem dwar u ma sieħbi. X'raġan qala mill-ġdid? Taqt tiġi ħadd tħallas dak il-kont. Ħanajdlek ara, għal dak il-kont, illejla tieni il-flus u għadha mmur inħallasulek. Tanja u tfar kif inhuma? Għand il-tanja teħx kamma tiflax. U l-kbir għandu reħ nobis. Tħallek xie t-perreċ il-dak il-tifel? U mux hekk pa. Xi ħaġa dejjem tittinqala. Ommi okej? Talli jiju, ha? Issa kull waħda bitnej. Mela mbagħad niġi. Tajjeb? Ciao Alissa. Ciao, ħallejtek. Babba, Robi, ta' kif ngħidlek jien. Imma jiex nista' nagħmel ma' raġel bħal da. Ma taħt tista' tagħmel. Itilqu, ibagħtu jixxejjer u minn għandu. Kelma tajt, u jien fejn aqbad immur. Nis-soħra li ħadu tal-pass, fejn marru? Għamel bħalhom. Imma jien m'għandix fuq min indur. U bit-tifel x'nagħmel? Hemm minni jien ma nafx kif tissapportih. Kieku jien mhux ili li tajjartu, hemm ommok mur għandha. Għajmek kim is-snin għamel, kieku żgur joqtala lill-ommi dak. Dak ma jaħmilix fenġuta? Imma dak Luka minn dejjem hekk tafu int. Le, da żgur li le, mela kieku kont san jieħdu jien. Ma kienx argument li kellu mal-kappillan ta' qabel dak. Din ma nafix, x'argument kellu ma' Patrilino? Luka tiegħi kien tħajjar jieħu dak il-ħanut li hemm wara l-Knisja u kien mar ikellem il-Patrilino biex jar jista' x'jgħinu jew inkella jaf xi ħadd. U Patrilino kien qallu li ma jaf il-ħadd u m'għandux x'jaqsam miegħu. Wara ftit żmien Luka sar jaf li dak il-ħanut ħadu wieħed li kien kuġin ta' Patrilino. U minn dak iż-żmien ma baqax jaħmilhom. Qed tifhem issa. Isma' x'kull waħda. U Luka daħħal f'moħħu il-kappillan qarraq bih. U minn dakinhar ħalef li ma jridx jaf iktar bihom il-qassisin. U lanqas li ma jrid nimur il-Knisja?
Umur sewa ngħidlek li jien babba imma dak xi dritt għandu fuqek. Dak għalfejn titkellem jekk Marija inti għax ma tax kemm moqali żewġi. Dak anki jekk ngħidu kelma ma toġbux, mala jibda jfajjarli bil-ponnijiet. Nagħmilu kieku jien għax nimmankaħ kif jersaq biex itini. Ħallejlek Marija hi. Ġaw hi. Issa naraw twiġbux. Hello, Gina? Nistan kelmek ftit? Hello, min hemm? Kif intejt? U hekkux, dejjem jara xi jinqala' Tullio. Jiena fuq li għaddew dawn is-snin kollha, għajt dejjem naħseb fik. Le, jien ġuf nibqajt. Dan l-aħħar iltqajt ma' ħuk Roni u semmejnik ħafna. Se jkolli naqta' Tullio. Aqta'. Xi darba nerġa' nċempillek. Okej. Okej, ciao, ciao. Ara minn qed nara. Kifin Tullio? Jien orrajt kieku? Int kifin sur segretarju? Kombinazzjoni l-bieraħ kellna kumitat. U semmejnik. Dwar il-festa jew? Ekku, għaluli biex inċempillek, biex nibbukjak. Inti s-soltu tiġi u xek. Għajd li d-data trid? L-10 waħdax tax-xahar, tajja palik. Tieni minuta. Kollox sew? Mbagħad niformak dwar il-profi tal-banda u nċempillek, okej? Okej, mela, fidejk sur segretarju. Okej, kelb. Ara l-min qed nara. Kif int Marija? Wek, offatila u oħra nieżla. Dan l-aħħar inqajt moħtok. Kien kontinni ma nara? Ħanajdlek dik tgħid kemm naħseb dwarha. Għaliex? Mhux ħabba dak l-annimal żewġa? Tgħidx kien qed-tilha babba, oħtok mara sewwa u toqodlu għal kollox. Jien noqgħod lura għal raġuni waħda, għax dak nikseroni miegħu. Ma nafx, imma kieku jien ma nibqax miegħu. U mela x'inhu? Emma dik tibża minn dellha. Dik għandha bżonn tkellem xi counselor, forsi ma tafx kif. U mela dak nies. Mela dak se jmur għand counselor, ma tarax. Kienet qed tgħidli li lanqas il-knisja ma jħalliha tmur daw x'affarijiet huma. Jum ngħinilu kuntant missieru u badniha fuqha. Missieri tgħidx kif huni mimli sal-punta ta' mnieħru għalluka. U ommi tgħidx kemm berditni għax dik qed taħseb li ħana ħabata għalih. Int ma jaqbillekx tindaħal minn dak Michelino miskin nitħassru. Ma tmux tara xi daqsxejn. Meta mmur filgħodu mmur għax ma rridx niltaq miegħu. Sew tagħmel? Għadek mitla għall-gażin Ron. Le, mhux bħal qabel. Int kif qed taddija waħdek? Ma tistax tobsor. Anzi issa sib ġob fabrika, imma ħbib ftit li xejn għandi. Kieku żewġi sema minni, alla jaħfillu, illum aħjar jien. Mela x'ridt int? Meta nbaħt li jien ma setax ikolli tfal, xtaqt nadotta tarbija. Imma dak qatt ma qabel miegħi u issa spiċċajt waħdi. Ħanejdlek Marija, ħafna rġiel ma jħidux pjaċiri rabbu tarbija ta' ħadd ieħor. Xi tajt jekk nistiednek imur nieħdu xi ħaġa flimkien għadha fil-għaxija. Ma ngħidx le jien kieku imma. Għax waqft. Ma tafx inti l-ġirien mbagħad jibdew iqassu fuqi. Taf x'nagħmlu, nintaqgħu ħdejn l-qassa biex tkun il-bogħod minn darek. Kieku hekk tajjeb. Mela għadha fit-tminja nkun nistennik ħdejn l-qassa. Tajjeb hekk? Grazzi tal-istedina, mela nara kada. Għandek Mario? Uġuħ ġuħs. Uġuħ ħafna. Tiet nieħdok il-poliklinik? Ikun nafulek ja ħassa, għax ma niflaħx insuq. Ersaq bil-mod, ħalli nsuqek jiena.
Għandu buk Mario f'emmek fil-karozza, għaniħdu l-poliklinik. Għax meġuħ, meġuħ ħafna. Ejja, ħriġu malkom. Kif, Mario? Kif ħafna? Muġuħ, muġuħ ħafna, Luka, muġuħ. Ajma. Serkej bil-ewel fil-karozza. Ħalli nittajċ, għatta ħan. Mela xie ġrali? Iplagħet il-ħadida xkelli biex tajbix naddilu, mur dak il-ħin ċempel il-telefon. Kienet ġessita u billi naffem tajk bada ċempel, mur neċ fil-ħadida. Kien batta fidi, ħadċo, u tajċ kem u għarza. Għanzi n-nexil innek jgħan l-ideja. Konċortik tajba ħan għajde. Għum bim baqa mejjeb ċok bħal dak. Jessica semat n-werza, għasmajta tajat li minn fuq telefon. Naħseb li ħassna ħażin għax ma teġgħix tiegħi linja tat-telefon kienet maqtuha. Wara skoprejt li Jessica ċempel ġieda fuq il-mobile imma ma snuxix. Allura ma ċempiltilix wara. Dakun li ċempiltilha, dajx kemm skużajt ruħi tal-qata li tajta. Issa ma tarġax issa dik il-ħadita. Issa kif ikollok ċans ġibieri, ħalli nara x'għandha. Ma lajkun tnaddihom il-ħwejjeġ għax għal ftit ma morċi d-dina l-oħra. Għandilek ma tużad dik il-ħadita. Ġimma xinqos ġabbaħ. Issa ħalli nagħmel ħwejġi x'qas niftakar marrit. Silħaq ma jkeda fil-kun ta' James Bond l-kbira. Mhux kollhom. Ifimni rajt biċċa sew minnhom. Imma kultant dejquni daskemm fihom żinnijiet. Jien ħaġa waħda tiskantani, kif James Bond qatt ma jitrilu xejn. Għax dak l-artist, u bħala l-artist qatt ma jsib kappell jiġih. Tixtaq lek dik il-ħis? Minn ruma kontx rajta. Najzer. Mill-bieraħ ħlawn. Inqalat storji oħra ta'. Mela x'ġara? Luka. Rafa' jdeħ fuq oħti u tgħidx kemm ta'. Ma ħarbitlu u marret id-dar għand Tommy. Imma dak x'ibni jemmur. Dak għandu bżonn isib kappell jiġi, sewwa għamlek. Immissa jaqbilha tibqim, għax jerġa' jagħmilha l-istess. Ma nafx ta'. Għax dik tibża wisq minnu. Insomma ra, ħanajdlek. Issa mhux aħjar naraw il-menus. Waitress. Menus, please. Kollu sewa ġanjer. Emmi raġa ta' tifladu bieċaw kwiet, ma' raġġana, u. Għaddu argument, għadċikku tal-bar. Dak li nkwiet, ifeċu bidea, imma ħammunnem, ħanara da' xej, ta'. Grazzi li għatli. Għaxħina xħassejta kil-ħin. Riġlejja, ma fel-ħunix, uħamajna kellim toġi bil-qeda. Mela, ċempilt il-ħija, Viktor ġi wassalni u l-istar, ux? Għabel talaq mid-dar ma kellu xej, kollox normali dir. Imnalla ma kienċet isuq minn. Tal-attak? Għamel xinu? Għakin jahbatlu fermar? Xej ma nejlek poli? Jek ikollu bżon xi ħaġa, ċempilli. Aħna bejn qed naqatma kien hemm xejn, veru? U mela x'inhu? Forsi dak li ġara l-Marja l-aħbar li ġew tkellmu. Michelino kif inhu? Ja ħasra kemm ilu ma narah. Dak mhux ħażin kieku? Le, sissa m'hemm xejn, kollox l-istess baqa' poli. Xi darba jiġu suppost li operaw. Mhux hekk? Ħeqla ma jkollok min jaqbes għalik, ħeqq kollox kif ikun jibqa' poli hi. Illum irrid ngħidlek xi ħaġa, Michelino. Inti tħobba l-festa tal-Miliet? Ħafna, imma missier ma jħallinix nar mal-prasepju. Imma qabel kien iħallik? Mela, anzi jistess kien jarmaħuli, sad-dawl kien jagħmilli. Taf għalfejn nistaqsik, Michelino, biex narak tixtieq tagħmel pritka tat-tifel. Jien nixtieq kieku ma. Għax waqaft. Imħabba missierek hux?
Dak zgur ma jħallinix. Jekk trid, jillest immur nsibu nkellmu dwar din il-ħaġa. Naħseb li kollu għalxejn li l-patrijiet missieri ma jaħmilhomx. Ma nafx għaliex. Bil-fors qisu li xi darba kellu xi jgħid ma xi wieħed minna. Li jista' jkun int Harry? Iva. Inti Luca hux hekk? Ma nafekx. Allura inti xi darba kont toqgħod dan ir-raħal? Eh, iva, eh, missieri katalt dak li kien sakristan, mal-kappellan li kellha qabel. Qed ma smajthom isemmuh? Meta kont żgħir kont abbad jien. Taf li niftakarhom isemmu s-sakristan katalt, ma missierek mejjed illu mhux. Iva, ilu sitt snin. Jien lili xi ħadd qalli li jien tax kien tħobbhom il-patrijiet u l-qassisin, vera? U dammi għallek? Issa għallek minn għalli. Imma vera dak li smajt fuqek? Veru najt, u għandi għalxiex taf, ma naħmilhomx pinġuti. Inti xi trid minn għandi? Għandi bżonn biċċa xogħol minn għandek. Lesli taqdini? U fiex tikkonsisti dil biċċa xogħol nista' nkun naf? Irrid nivvendika ruħi mill-kappellan li kellkom ma dak nagħmel missieri. Veru? Inti tafu lil dak il-kappellan? U ngħid li nafu dak li argument kbir miegħu. Kien daħaq waħda bija żul minn hemm. Allura nista' nserraħ rasi minnek? Għadek ma kienx se jkun xogħli u kemm se jkun irħlas. Għalissa, ma nistax ngħidlek il-pjanijiet tiegħi. U dwar irħlas, nitkellmu aktar tard. Jien ma jistax ikun li nagħtik kelmti jekk qabel ma kkunx naf se jkun xogħli u kemm se jkun irħlas, kieku wiet mhux hekk tagħmel. Minn daqshekk għandek ftit raġun. Issa li nkkonkludi kollox, neġa' nkellmek. Anke dwar il-ħlas, tux ħsieb. Motiħor hija, mela mobile number tiegħi għandek meta trid ċampilli. Ok. Isma' boy, isma' laqra ħa. Għalli jista' jkun. Inti tafu ċertu Godfrey Borch? Le, ma nafux. Għandek l-indirizz tiegħu. Kelli biċċa karta, imma ma nafx fejn marret. Taħseb li tlifta jien. U għandi l-ġoħ u flus m'għandix. Trid nixtri lek ħobża minn din il-gabbana. Inkun nafulek kieku. Kelli karti rab xi flus u ħaduh li żew żgħażagħ u minn fuq tafgħu nifl-art. Għax ma morx tagħmel rapport lassa. Mort ngħidlek issew. Ħadni wieħed qassir ura ma' nimillar. Int fejn toqgħod? L-imsejda hu, ġej dawn, nfittex il dak. Dak ħabib tiegħi u żgur jgħinni. Ejja mmorru nixtru ħobża minn din il-gabbana. Konti tqajt miegħu dak jew? Ah, miegħu. Mhux dak ma jkunx qed li inti li ċempillek wieħed Harry hemm x'ismu. Ejju, nsejt li kont qed lek. Dak ħellu, kien qalli jridni ntih kelma li ngħinu. Mingħajr ma qalli x'ridni nagħmel, toġbu bdej. Jivventuhom. Tajba wkoll. Allura kif qajt miegħu? Għandu jerġa' jċempilli suppost. Missaħlina minn dan. X'se tgħid li fuq dik il-biċċa negozju li kellimtek dwarha ja? Jien lest li nidħol għalija. Basta nosbin nofsi, ja? All right. Mel inti tkun trid tiġib il-fan li għandek biex nabbu kollox fih, eh? U fih appoġġi ħdal whisky. Aw ukoll tittejni jien ġus. Titkellem minn ħadnek ċensu. U tgħidlu biex jikrinna dik il-kamra li għandu u titċawsli. Ftehmna? Ftehmna? Inkellmu jien, imma x'se ngħidlu jgħidli dwar il-ħlas. Ejdu ntuħ 300 fil-ġimgħa u ma jqogħġej paroli, all right? 300 u daqshekk. U xikem il-kaxxa ħaj kollok? 60 kaxxa, ix-xogħol bil-lejl li tisir, ġuż, ja? Mhux ovvja jew. Xi tgħidli għal Michelino? Qed jagħmel progress? Ħafna wkoll, u xi jgħid? Lilek tgħix kemm ifaħrek? Għax qalli, man kandi teacher bħal Father Daniel? Michelino huwa tifel intelligenti. Kun dnub jekk ma jkomplix l-iskola. Jien minn missieru nibża. Alla ħares ikun jaf li qed jiġi għandek. Imma għaliex għandu daqshekk kontra tagħna. Sa fejn naf jien qatt ma minnilu xejn. Dak darba kellu xi jgħid mal-kappillan ta' qabel. U baqa' ma jaħmilkomx. Aw ħafna nies ma jaħmilx il-patrijiet u l-qassisin imbatta jgħidu li huma nsara. U int, qed kif int Violet? Għax qed nilaqas biss kellimtek. Mhux ħażin, inkwetata. Għax xera qed ma sab xogħol.
U għandu xi sena partikolari? Meta l daqqiet fadi, fejn il-biter m'hemmx li jsib xogħol. Għandi ħabib, għandu garax, issa nkellmu ftit ħalli nara. Anzi, ħanċempillu issa. Hello? Hello, Awpin, jien Fader Daniel. Ħanajlek għal xiex ċempitlek. Naf li dal-aħħar inti kabbart, għall-ista jkun inti m'għandekx bżonn xi panel beater għall-miegħek u xek. Għandu esperjenza fix-xogħol dan? Jiena ma nafux personalment, imma issa ħanajlek kif nagħmel. Inkellem naqra l-arruża tiegħu. U ngħidulhom iwa jiġu naqra jkellmuk biex tirranġaw bejnietkom. Xi tgħid Pin? Tajjeb hekk? Ġifu, ħalli jkellimni. Ħalli f'idejja mela. Grazzi ħafna Pin. Xie tajt liċenz? L-offer ta' sabiħa kieku, imma. Għaxwa. Għax bidek ngħid jien? Hemm is-sogru, jekk xi ħaġin tabagħhom murik xifna, ma nikox ikla ħabs. Uffej sejjer brasek, dan ix-xogħol mhux billejn għamluh. Inti sewwa qed tgħid, imma xorta ġo fija qed inħoss li m'għandix nidħol għaddi l-biċċa xogħol. Issa ma nafx xejn, jien ma rridx nisforzak. Issa ngħid il-Luka u naraw x'għan għamlu, forsi jsib xi ħadd ieħor. Di problema għalina. Ara milli għatlek, isli bqa bejnietna kollox, ja? Le, minna se tkellem maħad. Mela ħana tfal jew, jena raġel ta'. X'qallek Don Paul, si? Badnija fuq il-festa. Għax dak issa naħaq prokuratur tal-festa. Għadu tajjeb għalli tal-li għandu x'si? X'għamel ta' xogħol, Gerald? Dej taħdem ma' Pinu, f'ħaż Żebbuġ. Ma dakx ma' Violet? Ejli ma narakom flimkien. Mela ma dniex, imma dik bħalissa qiegħda nsijiet għax ma tiflaħx għawdex. Hello. Kif hinn, Gerald? Jien tajjeb kiek, intu rajt. Insejtek? U le għaliex insejtek? Jien immiss jgħidlek ħafna. Meta ġej jgħidli ħaġa? Weekend ieħor, għax iż-żieda ma tixtaqha biżejjed. Kif sejr fuq ix-xogħol? Le fuq ix-xogħol kieku okejjen. Sejjer tajjeb. Li mallem mill-aħjar. Tajjeb. Għawit siegħu Charlie miegħi. Fejjat. Ha għajdlu kelma. Għaw tieħed kelmek. Għaw! X'mennek int? Mela nsejtna? Le, ma nsejtkomx. Kont għadni kemm semmejtek ma' Gerald. Kellek bżonn kont lotterija jew is-Super 5. Għaliex? Tajjeb. Ħu gost, xejn ma ngħidlek? Nipprova hux. Ħanħallik ta', għax kart ħlejtielek. Ha kellimha. Hello. Qabel ma titlaq minn għawdex ċempilla ħalli niġi għalik iċ-ċirkewwa. Tajjeb? Ċaw mela, il-lejla nċempillek jien is-soltu. Ċaw. Meta ġejja l-ura? Weekend ieħor, m'hemmx li għaddu dal-ġranet. X'għamilna hemm ġuż? Xejn, ma għamilna xejn, ma jrid jaf. Issa ħjar. Issa x'sen nagħmlu? Daqshekk naf jien. Tgħix kemm ili nħabber rasi biex nara u naqra fuq il-ħanduru issa. Aqtar minn ngħidu. L-irpoqqu dak għandu kamra qiegħda żgħar li għandna bżonn aħna. X'taħseb hejn? Iva. Dak għandhom ngħidja qdejna. Isma' ħaġa oħra, kif bqajt mal-mara? Wet mor titnejjek dik m'għandi bżonna. Għandi l-għola bizzejed. Jien aktar ħabba t-tifel jiddispjaċini. Mikelino, ma ħajiex. Mela xinu? Aħna x'namlu? Imorru għand il-poqqu mela? Aħjaru x'għallin serraħ rasi. Tlaqna. Dak Luka għandna waħda l-gażin dal-aħħar. Mela x'għamel? U qabba tal-komment ma' wieħed u kważi ġew f'idejk, għandna ġibu l-pulizija. Ma minn iġġielek ma'. Ma t-tifel ta' pullu l-mastru daċċa. Naħseb taf minn u għin.
Tanċu ħelu. Ma nafux qabduwa, fuq il-futbol. Inta kemm ukanit Luka fuq il-Chelsea? Dak darba għamel imħatra maħija Tony, imma nsertaw ġew drom. Isma' ħna biss fuq xi ħaġa oħra. Jien smajt Luka għandu l-ikbit ma' Martu. Biex ngħidlek, naf ukoll, għax ġejna kombinazzjoni ħabiba toħti Marija. Ta' ngħidlek ta' toqodlu għal kollox għax qisha waħda fidejla. Ġina mara kwieta, mhux se tilħaq ma' raġel bħal Luka. Tiskanta. Dak Luka kull fejn ikun jaqla l-inkwiet. Mhux hekk, mhux hekk. Isma, għalissa Luka suspendut mill-gażin, ta' ma jistax jitħollem ġew. Veru, mela mhux biċċajt kienet dil-biċċa ta' xogħol. Bil-pulizija ħarġu minn hemm ġew ta'. X'għad ċandi, disħana qiegħda tagħmel bija, qed teqridni. Mhux lilek biss tibżax. Ħajja mela, ħanbillu naqam grismejna. Jiena ħadd il-ħwejjeġ kollha ma u tlaqt il barra, hemm ġew żgur li m'ammurx. Ma lura ser tagħmel, ser toqgħod barra jew? Imem hekk żgur li m'ammurx lura ma. Mela x'ma torqodx għandna? Mela x'nagħmel? Mela rrid li Luka jiġi jaħbad għalikom? Dak żgur joqtolkom! Biex immorru nkellmu lill-Patri Daniel? Għalfejn? Forsi jagħtina xi parir x'għandna nagħmlu. Ma nafx jien. Jien minħabba li kellinu iktar qed ninkwieta ma. Missieri fejnu? Dak marru pitkalija, għabbik li jiġi issa. Dak ukoll qed jinkwetani jiena. Għaliex? Għax dak mim li ssawa għal żewġek. Dak mejed biex imur jaħbad għalih. Hekk imissu jagħmel? Mela dak kif laħalih ma. U lil-ħok lanqas irrid norih, għax dak ukoll mim li għal żewġek. U fuq x'inqal l-argument. Xi ħadd ma rifess fislu f'widnieh li dan il-Michelino għal Patri Daniel. Akkużani li jien ili naħbilu ma ngħidlux il-verità. Hemm kif int miexi jisek sieħbek Michelino. U x'sar minnu dak? Mela ma smajtx. X'itni nisma'? Mort infittxu d-dar tiegħu u ma kien hemm ħadd. Ħarġet waħda mara u għal tlaqat biss sadhom joqogħdu hemm. Allura li laqat ma qallek li se jġorru? Le, Lilla qatt ma semmi li xejn, imma missieru hemm għadu joqgħod taf. Set nifhem kollox. X'fim tgħid li ħaġa? Mela dawk infirdu, għandu kun saret moda llum. Ġajlih m'instax ma narah. Allura ma staqsejtix fejn marru joqogħdu. Ma kellix ċans, dik il-mara li kelmitni qabdet u daħlet il-ġewwa. In-nannu tiegħu dak naf fejn joqgħod. Fejn? Dak ir-razzett fejn il-Palazz Sammarkiża. Mela ħudni sem taħan aħda razzett. Tlaqna issa. Li ħanajt li kien qed jibqa' bejnietna. Taqbel u ma taqbilx miegħu. Ftehimna? Daqshekk ħalli f'idejja, Luka. Għandi madwar 60 kaxxa whisky f'idejja. Tista' tgħid li nofshom diġà bihom. Nixtieq naf jekk għandek xi kamra fejn nistgħu nżommuha. Jien lesti ħalsek tajjeb kemm. Jien mhux ħajdek issa. Iva jew le, inkellmek għada. Arrajt malaw. Mela għada bħal dalħin nerġa' niġi. Tinsix jgħidlek, kliem ma ħadd. Ħalli f'idejja. Ġesu, inti taf li jiena nħobbok ħafna u nagħmel minn kollox biex nobdil il-ġenituri tiegħi. Ħaġa waħda nixtieq li tolbok. Għamel li missier jinbidel ma jibqax jaħal lill-ommi. Għamel li jerġgħu jinaqdu flimkien. Ħalli nerġgħu nkunu familja waħda. Grazzi Ġesu, fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispirtu Santu. Amen. Ara, x'ġabek l-awġin?
tinfittex ix-xogħol ngħidlek issew. Waħda qalt li għandhom bżonn in-nies u ġejt nara. Din ħaġa forsi nista' ngħinek għax lew nirtaw. Ħabiba tiegħi u nista' nkellimilek. Wiesa ja ħassra, forsi ma tafx kif inġiba żewġ. Bla flus la nista' ngħix jien u laqqas ngħix il dak it-tifel. Imma bħal dak terbaħlu l-manteniment. Mortanċi kawnsiler forsi jgħinek. Le, imma jina ommi monna nkellmu l-Patri Daniel. Ej, tajjeb, u x'għallek? Wara li jgħatlu l-istorja tiegħi kollha, qalli li kien nesim mur ikellem il-Luka. Imma jien ma ħallejtux. Ħażin għamilt, forsi kien jirranġakom. Ħallini nkomplilek Marija. Dan l-aħħar qaluli li l-Luka qed jaraw fil-kumpanija ta' mar oħra. Isma' x'kull waħda u dan min qallek. Ma qalulek xek biex ikomplu jiżraw il-mibeda bejnietkom mhux. Min qalli għandi fiduċja kbira fiha. Hija mara mill-aħjar. Inti tafha l-iċċettina tal-ħajjat. Hi qaltli. U qaltli wkoll li ratu aktar minn darba magħha. Issek ħaġa oħra, ma kontx nafha jien. Taf min hi din mara. Personalment ma nafix. Jisimha Lola qaltli. Dawn l-irġiel m'hawn xar minnhom kultant. Allura issa tgħid toqgħod għand ommok? Le, għax naf biżejjed kemm ma jaħmilhomx u ma rridx inkompli nkabbar l-inkwiet. Ngħidlek issew, sennejtu jmur għand ommi u jagħmel xi xenata. Imma ma marx. Dan żgura x'issa mitluf wara dik il-mara Lola jew xi ħadd li jisimha. Ja kattif, qalbu ħażina wisq. Ommi kienet tajba qabel ma żewwiġtu ta', imma ma rridx nisma' minnha. Tant aħna ma nagħtux każ tal-ġenituri tagħna, imma huma jkollhom raġun. Issa ħa ngħidlek xi ħaġa li m'għandha xejn x'taqsam ma' dan li konna qegħdin ngħidu. Mela dan l-aħħar intqalt magħhu kistidni biex imorru nieklu u tajt x'kemm ħadna pjaċir. Mela konti jiskom għarajjes fiski. Dak Roni żvinturat ieħor, kellu jormolek żgħir. Veru għax il-misteri tal-ħajja ħadd ma jista' jifhimhom. Ekku Marija. Mela jeħ ammurru ħa naraw narawx il-ġesi. Għat li ma konċert u madonni qalbi ħebret. Illa ma għamlu xej mal-poqqu. Bezzi ieħor dak. Issa x'ta nagħmlu? Ma nafx hemm minni ma nafx. Veru żvinturati inta. Għax kelli ċans naqla lira bla tbatija kellu jqala dal-imbarazz kollu. Ma xi ħadd insib ta. Żgur insib li xi ħadd issa tara. Nafx nagħmlu. Imxi miegħi. X'għad iventa lok? Imxi miegħi. Mario għallek li mort narax. Iva, da żgur. Kif rajtu ġej? Fajnej jidher mhux ħażin. Mort jinkellem il-Mister Kallus dak li se jogħos bil-Mikelina tiegħi. U kif kontemmat ħalli mort nara daqsxejn il-Mario. Imma ħaj kemm huma twalok il-kuruturi tal-isptar. Tagħlaħħom saqajk. Veru, imma naqbiżlek f'ħaġa oħra, dan lejl tgħidx qatatawni, ċemplu fissi hawn nofs ta' fil-għodu daq it-telefon dak il-ħin. Dak il-ħin ta' fin taħseb ħażin u ħsiebi ma f'Mario. Biex imbagħad kien wrong number. Issa ngħid jien, dawk il-ħini tal-fejn iċemplux. Min jafux, leħen ta' raġel u ta' barrani kien leħnu. Ħaġa oħra, ġi Patri Daniel ta' jarah lil Mario. Intafux. Nafu, għax qed jagħti lezzjoni privat Michelino. Min tara ħafna dak il-patri ta'. Imma Luka ma jafx li mmur inkellmu. Dak Luka għandu rasu ta' żonqor. Ħajdli! Inti taf li tlaqtu jienux. Le, ta' meta? Issa jien neħmissax. U propju fuq dak il-patri li għamla argumenta bejnietna. Xi ħadd ma jifess fislu f'udnieh li Michelino qed imur għandu. Imma kemm hawn minn għandu jsiru jikkmandaħux. Mela x'inhu? U issem ħaġa oħra li inta dak ma tafix. Dan l-aħħar qaluli li Luka qed jarah ma' xi mar oħra. Isma' x'kull waħda qed jiddispjaċej minn nisma' da, mela inti jixraqlek hekk. Ma' un-sabin, ha' un-nux. Oċ, buk l-imbiet l-għor? Hafna, dak neċ trajtu? Dak tal-jan ta' un-dejjem li l-ux trajtu. Għazbarajt bħalu, kuk l-iċkaffet?
darba kont nafri u tawni minn. U bqajt bqajt, se kam sibt nixtri minna u koll. Għamela wahdek. Minix narfek ta' minint. Uwejja, mintix tarafni. Nafli ġili rajtek. Jien ġuż il-ħabib ta' Luka. Isset narfek. Għandi moħħi mħawwad. Jien hawnhekk biss insib il-mistri fil-kampanja. Nistani għajnek xi ħaġa. Titu waslek id-dar? Fejn toqgħod? Mhux il-bord, kważi wasalt. Grazzi xorta waħda. Ħankompli triqti. Zgur ma tridniex ngħinek. Tridni ngħidlu xi ħaġa lil-Luka. Ħaġa waħda ridek tgħidlu lil-Luka. Għajdu għalb ġina ftakar li ruħ waħda. Tidru tinġibu bejnietkom? Ħafna. Meta kont għadni l-iskola, tajx kemm kien jgħinni fil-homework? Ara jien, qatt ma kellimi jgħinni, għax ħuti ma kellix. Inti kont għedli li jommok romlu żgħira, vera? Meta kont żgħira kont naħseb, imma meta kbirt sirt naf l-istorja kollha. Mela x'kien ġara? Missieri kien fin-Navy u ġieli dam xahar hemm jiġu lura d-dar. Mela darba mhix tifi titra minn għandu. Fejn qalilha biex ma nistanniħx aktar? Serna nafu li kien trakka ma' mara sinjura. U baqa' jgħix magħha. Tista' taħseb minn xi xaddet ommi, miskina. Għandha raġun, ġabha f'qata li ma se tagħmel xejn, laqgħa se terġa' tiżżewweġ? Mela x'inhu? U tiskanta, qatt toqgħat ma qatt li kontra tiegħu. Anzi, kien qed tgħidli biex titlob għalih. Dak il-kejk inti għamiltulu Stefani. Iva, dak kull sena nagħmlu wieħed, dak għadha għandu l-birthday. Rid nagħtihulu llum minħabba li ħansifru. Soppa! Issa ħjar mill-ewwel uħ, meta tani l-attaqs ibni ħammut ta' ngħidlek issew. Emma. Aw, ħawet, għandek it-tieq. Ixorbu. X'għalek it-tabib, ma? Ordnalu dawn l-infirmli. Jekk tfur tixrihom li ġina tagħmel li pjaċir biex ma ħallekx waħdu. Tirċ imur nixtrihom jien nan. L-aħjar leħi, ħabba traffiku. Issa mur leħi, ma. Tiċċa ħagġa ħra minn barra. U kif tkun barra ħjar ta' għaddin għant fuq ta' għidlu, għax il-profajt inċempillu ma kienx id-dar. Ħażin ux, għax għi kollu bżonnu burġenza ma s-sibux. Issa niktibu leħi n-numru. Hello, mine? Ronnie. Kolla s-sew, ma. Iwa, x-kombinazzjoni kon għaddin n-semmuk. Fuqiex. Iprofa tinċempillek daqsija ilu. Għandek bżonn xi ħaġa? Jekk tista' jiena qasawx missierek ħassu ħażin. Lil-ġina ftela. Iva, oħtok it-tifel hawn qegħdin. Ġibtlu tabib. X'għatli? Iva, nistennejk mela. Mela sa niġi. Ħallejtek ma. Mur li bom li ġin. Te għadżu swan bela. Mela, li jepa. Għadżu, eh?
نرى زكا بيلا ما نرى احنا دايما فرولو كنت تزوج ديو لا معروف ده بروست هي نفرحتك سيلفيو مني نافين يك ما تعرفش ليلى للهوا تعرفو زقوق لا لا منو فادر دانيال تعرفو وزقوق اللي نعرفو الفادر دانيال انك للهو تنعرف allora اللي ما واحد انتاروس لا ستيفاني ا ديسمبر بس بدنا نفطروها ناوغورالكو سيري الدقيو سيري نعمل فتت بروفي تافنت عشان نتنور جديد انو ده التنور هاي certo tuglio sapienza vero temmeni aknaid liak li daq skwarta ilu ċempiltu l-dak kombinazzjoni u tajjeb bħala tenuraj ċajda għandu leħeni ġenġlek ara Franz kif ġejt intu mhux Tanja il-Tanja ħadwa l-isptar dal-lejl appendix isma' xkol waħda missiera ċempilli aħna x'nagħmlu nibdew nibdew Senar, kod njeżel minna jintu fiħa bil-karotta. Unara mara di xengel l-mulaw. Nofsta triet, għalli veri. Un paċin wasad biċin taħħa. Jintu għant li għina ġina tijak. Veru, u fajat li kont? Fdik it-triqet twila. Jintu njeżel għala jintu fiħa fejem il-banijiet romani jgħidu. Allura kellim, te xamilt? Da zgur. L-ewel istaqsejta. Għettilek għandix bżon xaħġa. Allura ma staqsejtix fejn toħod. Staqsejta. Imma ma tatni soddisfazzjon, għalt li biss li kienet waslet. Da żgur, biex ma tkunx ta' fejn toqgħod, kont jien kont tinsegwi aħna nara fejn ħadd idħol. Kurjuża di ma ta' jien bgħid inli kemm nalħaq li fil-familja li joqgħod ġinkellem ta'. Semmietni lili. Semmietek? Tax qalt li? Qalt li jgħid il-Luka li ruħu waħda għandu dak li qalt il-Luka. Dik il-biċċa negozju tal-whisky insija darba għandejja. Raġa. Il-mora s-arrestawa, xaħat spjonalu, ħadudu l-merkanzija kolla. Imnalla maħħaqni xie ċappasna mija u xkiku għadin fċalla bħalu bħalissa. Dak kien jon osna. Allura ġina ħatħallija ek? Xie tridni naħmel? Mux jitalqet? Skont ċamil tila. Għaxie mux ħat itlaq mara. Dik arqet bija. Kienet t-tibat t-tifel għant il-patri bla mawrietni. Dak kollu ġus. Min ġejna? Mela min? Imx ħamur li Kon Maxija Paola hemm issa telqet, int waħdek jiet? Le kont ma' nannu, imma dak kellu jmur għand dentist, issa għandu jiltaqa' miegħi ħdejn il-knisa f'nofsinhar. Fejn mortu toqgħod qatt ma rajtek iżjed? Jien qed noqgħod ma' nannu u ammi qed toqgħod ma' waħda ħabiba tagħha. Lil mixxejk qatt ma rajtu iżjed? Le, darba ġi għand innannu u bdej jistaqsi għalija, imma mbagħad iġġieldu u kbirni ma ħallewniex intemmu. Għalek ma nfatti Daniel qagħdni. Kellmu forse dan iġiena kol, sa' najdlu. Għal ma triħniex, jien ma tismax minni
Kot jelsin ħazi, jien mux tem ħdint biex intistaj tiekol u t-tikla edukazzjoni, eh? Dak mira kien bħalhom mew xejn iktar? Kien minnhom mill-laqgħa it-tfal tal-lum. Wara kollox dan li qed nagħmel jien mhux għalik biex ma tiġix fin kwit bla bżonn. M'għandekx eżempju ċar mir-Ramona, taf mhix xi għadek it-tfajla. Bħala ħafna ħadma mid-bilġuħ, qed tirraġuna int, taf x'jiġifieri kollok trabbi tarbija waħdek. Aktar ma tidber it-tarbija, aktar ikollok problemi. Dak li trid iġġib quddiem għajnejk binti. Kam kelli xinejt mom il-bira ħabba fejk. ħabba fejja lix? Ma tridnix inkelma għax taħseb li ħtoħroġ nitqila. Mela jimmiġnuna jidela l-ommok? Għax ammi taf li kellek tarbija mitfajla li kont maħħa. Imma dik mhix bħalek. X'għan daħjar minni ġejs? Bridget għandha 22 sena, mhux bħalek, 15. Għalhekk qed tgħidek. Ommok għandha moħħa magħluq mid-derawx. Magħluq xejn dik fid-dmirri tuħu ħsiebi. Meloqgħod magħha, u lili m'għandek xi tridni. Allora xieġdaret ma bintek, lor? Dik qed toħroġ ma wieħed li ġa kellu tarbija mit-tfajl oħra, ma tfehmix. Illum diffiċli biex tikkontrollhom it-tfajliet, ma la jitilqulek mid-dar ruħi. U hekk qalt li lili tibżax, meta saqsejta fejn sejra toqgħod qalt li mhux ma' Jason, dak li qalt li. Ipprova ħuda bil-kelma tajba. I kemm għandha żmien? 17 sena lqithom ix-xahar ieħor. Ta' 17 sena dik tista' żomma da. Għaddida li taqfila f-istitut. Għara di ma konċ nafa, int l-ħjar għax ma kellek bniet. U min jaff minu l-ħjar, taf x-nafinajt li kamu jidher t-għadġina li t-tifel ma rajtu x-aktar. Immint bħala mistiru, għandek kudrit tara l-libnek? Min daqsek veru, imma t-insiex u koll li jimmi nix natija manteniment, dak u koll d-mirti għaj. Allura jifettex. Ma ħabiba taħħa, ximkien la jitu fija. Millux il-ħabibti għaj ġuż il-taqqa maħħa. U kelli ma? Da sgu, u għafri la biex u għassala. Imi ma ċattaċ, biex ma nkux naffeħet toħat jen. U t-tifil? Mikelej nuqja tant nannuħ, għandu għad jgħiex. Jieħtieċ nara kif namel, biex ma nibqax mifrud jen, u da t-tifil. L'oratorio, io fissavo un offs. Ne ringraziavo. Me la le. Rai padre, me la telvo? Ehi, questa don che telvo. Ron, kif kontet najt lek l-ewwel? Me aħtok, ġina ġi tkellimni. Ma tajjen għattila li nkont lest li nkellemni, Luka, ma ħallitnix. Għaliex? Għandi għomuk skontat għax ma ħallitnix nkellmu. Imma mbagħad, ġina ħarġit li b'waħda ġdida. Mela x'qalt lek? Qalt li saret taf. Luka, ejat jiltaqa ma' mara oħra. Ej, va. Dimma kux rabbija, hej. Allora, sa, aħtok fej marret toqot? Mommok? Le, it-tifel Iva. Uħti marret toqot ximkien, lej għajntu fieħan ċaħabiba taħħa. Kapint, biex Luka ma' jkunx jaffejna qiegħda. Fimt, fader? Allora, ġina, għat ma' marret tkellem, avukat. Ma' nafx ngħidlek. Għax issa inna ftit ma' niltaqgħu. Dik jaħtieġi li tkellem avukat biex tiġi li tal-mantiniment tagħha u tabina. Bejnietna, bħalissa qiegħda taħdem xi ħaġa, baġ baxx. Ejja, dejjem aħjar mhix xejn. Bejnietna, kemm ilhom dan inkwiet bejniethom ma sirx naħmlu pinġut. U mhux darba jew tnejn naħsibha li mmur naħtfu minn unqu nifgħaħ. O taġ ħmerijiet Ron, mela trid tkompli tkabba l-inkwiet li hemm bejniethom. Ifimni, kull meta nara l-Mikalino quddiemi, infurb il-mibgħed għalih. U missiera kif għadda? Issa mhux ħażin fejn li kien. Dak ieħor hej, għandu rasu ta' żonqor. Aqqas l-isptar ma rid imur. Dan l-anzjani għandu kun, kollha l-istess. Mela missieri mhux hekk għamel?
Itlob għalina, fader. Ftakar xatlek, l-inkwieta ħarbu. Jaqbel għal kulħadd, eh? Skużi, mister, int mhux it-tiju ta' Michelino. Hekk jgħidu, int ħabib tiegħu, ilek ma tarah. Mhux ħafna kont is-suq tqajt miegħu hemm. Waħdu kien? Meta rajtu jien iva, imma kellu jiltaqa' ma' nannu ħdej knisja, għax kellu jmrant id-dentist. Ejva, naf biha. Int min ta' min int? X'ismek? Jien Marko jisimni, ta' żellek ċaldulna, il-missieri tafu? Ta' żgulli nafu l-missierek. Missierek qiegħed fit-tim tagħna tal-boċċi, gara tur vera tajjeb. Issa fejn sejjer? Naqdi l-ommi. Attent bil-karozzi, xejn ma ngħidlek. Min tagħna dak l-avukat u kieku taf kemm il-darba bdejt minn quddiemu dak il-bini, ma kontx naf jien li hemm uffiċċju ta' avukat hemm. Fl-aħħar għamilta. Tgħid kemm ili ntella u nniżel biex niġi. Sew għamilt bħal dak hekk irid. Fid-dinja ma tiġ toqgħod kwieta ġin għax xi rfsuk. Jien li nkwiet nibża minnu. Għalhekk domt naħsibha. Ma mistax ikun toqgħod kwieta ma tħux id-drittijiet tiegħek. Bla flus kif ħadkampa? U xogħol kif qajt? Imma okej kieku, m'hemmx żbatija. Mistax min kemm hemm ma' safar żbieħ hemm? Mhux għal safar biss, sa kangaroo hemm. Tisħajlek qiegħda l-Awstralja. Isma' xi jumejn ilu kont qiegħda xogħol u rajt lil Joseph waħda mill-irkejjen tar-restorant. Da Joseph minnu? Ħabib ta' Luca tiegħi, dejjem flimkien, u set nibża li ħajmur jgħidu li rani hemmhekk ix-xogħol. Toħodex bi kbira li ktekku xi wieħed li għandu jsinu twil. Hemm minnita, dak il-ħin li rajtu tfixkilt lanqas bqajt nax qed nagħmel. Min taħseb li rak? Ma nafx m'iniex ċerta, ma setax ma jaranix sejra li hemm mulaw. Għax ma tippruvax kellem li mgħallem, forsi jibdillek il-ġob. Mhux idea ħażina kieku. Nipprova. Kif tmur mal-owner? Nies mill-aħjar, taħt sokkor kif jgħidu. Nistriħ jgħat tibżax. Nġbajt ma namel xej, najdlek s-sew. Titillommok, għansajjela ta. Manuela, għawġin għalik. Għaj, ġin, kollo s-sema. Tajjeb. Tamal fejċen pritlek. Kitbit li tija Ġorġa, tal-Awstralja. Ora ħafna paroli qalt li biex immur għand ċertu nutar għax għandu bżonn ikellimni. Ma nafx jienu. Norbert Filletti. Hekk qalet li jismu. Allura ma qaltlekx għaliex iridek dan notar? Le ma qaltlix. Ħaq ngħidlek issew ħawditni xi ftit. Ħaq mela aħna qatt kellna x'naqsu ma' xi notara. Iva, flittra għal l-indirizz tiegħu. Ħal Balzan. U għamlet li premura ta' biex imur kemm jista' jkun malajr. Għada, ħanaqbeż qabża għax għandi kurzità kbira biex nara x'irid. Tiħux sib ma, kif nasal inċempillek tibżax. Tajjeb. It-tifel kif jinhu ma? Isemmini xejn?
Miskin. Mela ħallejtek ma, berkuni. Saħħa, saħħa ma. X'inhu dan li semmejt? Qalet il-ġerri titra minn għand uħti Ġorġja. U qaltilha biex tmur għand ċertu nutar, għax irid tikellimha. Dejjem jara x'in qalala din it-tifla biex tkompli tinkwieta. Ngħidlek issew, dan li laqas irqad bi kwieti peress li kont naf li rid niġiegħu. Għaliex, mela aħna nbażżaw in-nies. Hemm minni ma nafx imma laqas tajt norqod bil-lejl. Forsi għax qatt qabel ma kellix naqsam ma nutara qabel. Laqas taf xi bdejt nimmaġina. Ara sinjura, dak li se ngħidlek ma sar jinkwetak. Inti fl-Awstralja kellek xi tziju bl-isem ta' Mike Bonnici? Iva, jaqgħu, x'ġara? Kinux għarfukom li da tziju kien miet? Iva, għal-mument kont insejt. Dak it-tziju ħallilek fit-testament $30,000. Fimtni? Għadek tibża issa. Minni laqas taf se naqbad ngħidlek? Miskin it-tziju, ħaseb fija fit-testament tiegħu. Darba biss kont rajtu. Meta kien ġi xi 10 snin ilu għall-vaganza. Allura sa nutar, jiena x'irid nagħmel. Għandek ID card fuqek? Iva. Issa nagħmel il-fotokopji tagħha. U t-tliet jiem oħra jerġa' jarani. U jkollok kollox lest. Fimtni sinjura? Nista' nsaqsik xi ħaġa? Mela le sinjura. Dawk il-flus li uriet, dawk tiegħi biss, jew żewġi għandu parti minnhom. Le le sinjura, dawk il-flus huma tiegħek u tiegħek biss. Mela nagħmel kifetli. Grazzi minn ġdid. Ħanna mill-lek fotokopji. Ġina mhux lilek, wara kollu tonnu kien jaf li t-tiflak tal-għandha bżonhom dak il-drux. Imbejn tafax titkellem hekk għax ma dawx bejnti meta kien ġuvni. Kieku ġina ssir taf xintajt, għas kelmet li sir lilek. Jien mhux qed ngħidha li għawent, imma bħala oħtu, kom nippretendi li jiftakar fija fit-testment tiegħu. Taf x'għandek taħtu li dak il-flus li wieltek tasew provvidenza. Iva, jien m'inhix ngħid lilek. Jien aktar bifraħt. Għax issa b'dawk il-flus, kont tista' tagħmel ilu l-operazzjoni Michelino? Mela x'inhu, issa mhux se jkollha toqgħod titkarra biex joperaw, he? Taf x'in naħsebux. Min jaf kemm iġibu dawk li eluf kollha ta' dollari f'Ewros? Dik ħaġa żgħira kieku, għax għadha nkellem isu Ġirardu ma jgħidli. Isma, inti x'għamel dan li kellilu ma jgħidha ħaġu. Fuq bil-kusksu għamil tlek wet illum. Mela ħjar kun issa ħanta x'għandi ġoħta nagħmel ħejta. Jina lek ċempilt lek ma li sirt naf, biex ma toqgħodx tieħu ħafna xogħol għalxejn. Minn til-bieraħ ma konx l-uffiċċju. Jiena ġejt, kien hemm mara qalt li kienet ilha tistennik. L-erba ma tkunx hemm, ma kontx nafu. Okej, mela kifet lek. Żomm kollox għalissa. U jekk kien obbligata xi ħaġa, ibgħat għajli. Grazzi, grazzi ħafna mela.
jiena nejtalija, il-sigaretti għat maħmintom, taddi minna, għaxi kollu jkunek. U iva, ma jessa tinsab tajjeb ux, daru xejn bik l-isptar. U nejt li daru bija, dawk it-tobbonnesis, vera dedikati għal xogħolhom. Imbagħad issi, min ikol mis-servizzi tas-saħħa. Vera li xi kultant jinqala xi diżgwit, imma mhux dejjem jiġi kollox kif tixtieq inti xejn. Jien żgur ma nistax ingerger minn daqshekk. Kemm kont fraħt meta rajtek ma wiċċi fader Daniel. Admir tagħna li nżuru l-morda u xejn. Imma apparti minn hekk. Ħuk Luka kif inhu? Ifhimni, ġi jarani xi darbtejn imma daqshekk. Michelino, għadu jiġi għandek? Iva da żgur. Issa m'għadux jiġi bil-biża, ma dikommu nitħassara ngħid għalija jien. Baqaj bl-aħdaq hija, m'hemmx li jrabbi ftit tal-aqal. Għandu mara bħal dik bil-aqal u tal-ġabra? Ili ma nara. Ma diex toqgħod hawn. Le, dik ma rettejx ma' ħabiba tagħha. X'imkien lejn ngħidu fiha. Mara li toqgħod waħedha wkoll. Għamlet hekk. Biż-żewġa ma jsibix malaj malajr. Imma Michelino ma nagħna dwar joqgħodux. Ej viva, da żgur. Inti smajt xi ħaġa dwar ġina? X'inti nisma' dwar ġina? Dik wirtet somma tajba mingħand siwa tal-Awstralja. Le, ta' ma smajt xejn. Din tassew ħabar tajba li hija. Allura din is-saġġa fejta? Taqs, 10 minuti ilu. Għadda l-postman u tajjini. Il-post neser niġġenni. Naf li mhux faċli ser ngħidlek. Imminn ti jeħtieġ li tibqa' kalm. Lil Marta qed tilha. Dik mhux hawn bħalissa. Marret il-belt mat-tifla. Mario, ftakar li saħtek tiġi l-ewwel. Ftakar mhix x'għad għaddejt. Imma kif nista' nibqa' kalm? Mela, dejjem mhux bħal se jeta' fidna sieħlija. Għandek raġun, għandek mit-telf raġun. Imma ftakar li saħtek tiġi l-ewwel u qabel kollox. Għajdli Frank. Għalix, ma' ġara. Ara. Ma' laħjar namlu konsulta. Jena l-Mr. Bart lo konti ġakħed n-tu dwarek. Jistajku, jistajku. ċempel l-wahd n-ti, un-formani. Jek namlu ek, ara, għax s-sitta għandi kun tajja palija. Nispera li minnaħata kom ukoll. Famuż mela, ara, ħu paċenzja, ċempil li waħda, mbagħad għajdli kif bajtu. Inti lista l-pazjent tafu xek. Tajjeb, jiena sejra sa Mater Dei. Nibqa' hekk mela Frank. Thank you għalissa. Ciao ciao. Ara minn għaddej, Mario. Profs! Profs! Ġġara, soraġu. Skużani, profs, li sejjaħtlek, kont barra minn sensija. Ma jimportax, ġġara, kan di l-arem ħawad. Għal-xejn u s-sejtek ma ta' kont l-ispar, biex toqgħod kan kemm tista'. Safti tilu, kalm kont, imbagħad. Il-ċevejn din litra, uħawtitni għal kollox. Baħtu jgħidulu mill-kumpanija fejn jaħdem, li l-impjeg tiegħu ġie terminat. Sora ġuż, fejn saħtek ma jgħod xejn, dawk affarijiet li jistgħu jirranġaw. Sinjura ġuż, hawnhekk qiegħda. Le, waħdi qiegħed. Ixtiru dawk il-pinna li u jħut li ta' kol-jum u jibdiju għam minn issa stess. Grazie, profs.
ġara sewa sew poli. Kemm żmant inkwetata. U għandi biex inkun ma. Mario, orċi titra mix-xogħol u qalulu li m'għandux bżonn is-servizzi iktar tiegħu. Kettxewx! Mhux hekk? Aktar ma jistax jinkwet aktar qed jibatlu. X'arreżijiet arreżijiet, mela mhux vera ma! Ara kif baqa' miskin dak meta qara l-ittra. Għandu raġun. Imma dan għaliex. Wara dawk is-snin kollha. Ma mhux kellimhom daqsxejn. Ħażin għamilt li kont jien. Kont imur għas-sodisfazzjon, żgur mhux forsi. Taf li ma ġibniex frasi bit-taħmit l-għandi f'moħħi. Ħajkolli nħallik ma xa tistennini Mario barra. Is-sada xogħol ma. Ħallejtek. Ciao. Hemm dont. Għax xabret il-mamma biex tara xi ġranna. Mela saret taf. Min qalilha? Isma' ieħor, mhux jien. Għax hekk nhar ċemplet u bdejt ngħidilha. U ma setax kompli tismani u sara ġa ċemplet. Meta x'qaltli? X'qaltlek mela? Qaltli mort tas-sodisfazzjon u tara lix? Issa nbilet mort tas-sodisfazzjon. Da mhux kollu ħela ta' ħin. Ħela ta' ħin xejn, la jkolli ċans immur ħa nara lix. Ma jistħux dak is-snin kollha servihom. Heq. Ġibtu l-basket u l-flus biex nixtru. Iva, kollu xandi għaw. Ima, hem kollu sew? Missiri kifinu? Tajjeb. Kollu sew? Qed inċempillek mill-flet li krejt. Sabiħ. Sabiħ ħafna. Iżda xi moment għax nagħmlu ngħidilkom biex tiġu tarawh. Għandi gallerija fuq il-baħar. Le sabiħ. Qed jiġi ma suppost għandu għandu ċempilli n-nutar. Biex jgħidli fuq dawk il-flus. Issa lew ħaġa li rid nagħmel imur insib il-Fader Daniel. U ngħidlu jagħmilli żewġ quddisijiet ta' Tzju Mikiel. Hekk xi jraqgħux. Tajjeb. Ma ħallejtek għalissa hi, salili ħafna l-missieri. Isma, jekk tara li r-ron, għajdu li m'għadniex noqgħod għajtu fiha. Sewwa? Berikni ma, ciao. Issa s-sena, Marjen. Mena u kif sena nqara? Nista' ngħinek xi ħaġa ħabib. Li kien jaħasra sieħbi. Ġaj li nofsi għaw u biex ta' xaqa laqqas mowbar m'għandi fuqi. Imman ti x'ġralek proprjament. Waqfetli, ma nafx dawn. Laqas hawn niżla, forsi nistgħu nibbuttawha, ara naf wieħed, forsi jista' jgħinna ħa nċempillu. Imnalla ddejt minn hawn mister. F'nofsi hija sħiħa m'għaddix karazza waħda. Qed jitkellem ma' xi ħadd, ħa ntofti ċ-ċans, issa nerġgħu inċemplulu. M'għandek xi biċċa ħabel li jista' jkun mister hux. Le hija m'għandix. Jien ma nafx fettil li għaddejt minn hawn. Ma kienx moment. Isma, mhux għal xi ħaġa, petrol fija. Petrol fija kieku, ma nafx x'il-mniefa aħtan. Arsa nagħmilha, ħalli nerġa' nipprova nċempillu.
Hello, Pep. Oh, Pepi, jaw, Father Daniel jena. Ejwa, ġejna bżon naqra s-servizz tijak jek ma jimportax. Waqaf naqra ħabib tagħna hawnhekk. Ejwa, ħanfhimek naqra fejn qegħdin. Qegħdin, kif taqbeż ir-roundabout tal-Mosta? Tiġi fejn ġnien tal-Rosta tal-Mosta, faċċata hemm triq. Ejwa, nistennew daqs nofsi oħra. Grazzi Pep, grazzi Pepi. X'għamilna, mister? Ubattux. Jien mort nara nsib xi biċċa ħabex imkien imma ma sibt ċejta. Ma jdomx ma jkun għawqalli. Kif se naqbad nirringrazzjak, mister? Inċ jismek għaj. Daniel, u int? Luka jisibni. Luka Ġus. Allura int fejn toqgħod sura Ġus? Il-Gowdja noqgħod jien. Int minn hawn allura? Il-Gowdja. Anki hemm il-Gowdja? Imma qatt ma rajtek. Nejn, ħammar nagħmel tawwin kien. Sal-Mosta, Mosta għandu. Ent miżewweġ? Għandek tfal? Wieħed. X'ekemm għandu żmien? 12 sena għandu. Tix tibda tgħidli jiġi jilab mat-tim tagħna? Ibnu ma jistax jilab futbol. Għandu diżabilità f'saqajh. Kienet tajretu karozza u minn kien baqa' sejjer u ħallihem f'nofs ta' triq u għadu jtappa b'sallum. Imma kemm hawn nies irresponsabbli hux? Qajtu ma sirtux tafu minn tajru? Leta. Fl-iskola kif inhu? Mhux ħażin kieku. Fl-Ingliżi jgħid li hu naqra batut. Imma kif mhux u wiex bil-mobile? Għax jiena ma tlek xux li jien ninsab mifrud minn mam Marti. Le, ma tlix. Allura t-tifel qed jgħix mumu. Ekku. Illum ukoll nammetti li kien kollu t-tort tiegħi li ġara. Jien dejjem kont iebes iż-żejjed ma' Marti jien. Allura qatt ma pruvajt tirranġa s-sitwazzjoni? Jew forsi kontu tkellmu xi saċerdot biex forsi jkun jista' jgħinkom. Il dawk issemmihom lejx ma naħmilhomx bejn ġuti jien. Għaliex? Mela x'għamlulek? Storja twila, imma ngħidilek ftit kliem tibżax. Darba kelli bżonn wieħed minnhom u ma qdinix. Mhux tagħli hekk, tagħlaq għarraqbija. Allura għax kellek xi tgħid ma' wieħed minnhom? Jeħlu kollha miegħek? Kun naf Luka li jien saċerdot. Saċerdot? X'differenza minn dak li kont naf jien? Ħabib, jekk trid, jien lest li ngħinek fl-inkwiet li għandek ma' Martek. Ha. Hu dan il-biljett tiegħi. Meta trid ċempilli, ħalli nkun nistgħu nitkellmu. Grazzi, Fader. Napprezza ħafna. Skużani, Fader, ħin għadhom daqxejta, għassibna trafikaw, l-naħa tisfa kollu karozzi minn fejn. Jien se jkolli mmur, issa l-kont, ibbatu lili, Pep. Grazzi, Fader, intan ġbita s-sama. Mela, jien se nħallikom. Grazzi, miġdej, Fader. Narak, saħħa, Pep. Saħħa, saħħa, Fader, ġeri. L-ewwel ma daħlu lix ta' tajt kemm bkejt, imma allura x'iġralu. Kienet jaħdem fil-garax tagħna u splodilu dak li kellu fidu. Mela weġġa' sewwa, Mela. Sellili ħafna għalħuk, ħallejk kol. Insel fik Fater Paul, saħħa. Mort araħ il-ħuk? Mort. Imma ma ranix.
Ma nafx kif inġejja tiegħu. Int mor staraħ. Hemm minni. Ma flax narak dik il-qagħda. Jien kont għadni kemm ħriġt meħdieħ ta'. Imma x'kienet jagħmel ħija biex ġrad dik l-isplużjoni? Jien rajtu jħallaq xi porvli. Meta qed tlu biex joqgħod attent, beda jitħak ukoll. Int kif tħossok Mario? U hekku. Jaw mhux ħossok tajjeb jew. Kultant qed inħoss dak l-uġieħ li kelli qabel. Allora ma kellimtux il-professur. Mhux għal xejn ġus. Imma xej kif Mario ħasra. Bħalma daru bik l-ewwel darba. Iduru bik it-tieni darba. Ma nafx. Isma' inti il-martek u rajta b'dak li qed tħoss. Le, ma rridx nurja. Ma rridx noqgħod ninkweta. Il-professur kien qal li jekk qed tieni attakki ieħor jista' jkun tal-aħħar. Ma naqbilx miegħek. Li kif ukoll minnek kont nerġa' mmur inkellmu l-professur. Issa narawux. Ara ma titkellem ħadd dwar dak li qed lek ġus. Ej, dimma kollu sew? Mela x'ġara? Missieri qaw? Missieri korrajt kieku. X'inhi di? Luca splodilu xi ngħad tuffwiċċju qalu u tilha fid-dawl ta' jnejh. Ta' meta? U fejn kien? Fil-garax tiegħu kien, qalu. Allura saqjat l-isptar? Mela x'inhu? Mela issa ħanċempel ix-xogħol ħa ngħidilhom li ħammu l-isptar narah. Avolja ma jixraqlux ta'. U mhux hekk ma hu sejra nabbandunahu. Missieri all right? Tajjeb, ħallejtek għall-issama. Berikni, ċaw. Ġejja meħdeħ, kif inwajt? Ftit li ġejja me progress. Imma l-professur kellimtu? Illum le, għax qalu li jinsab imsifer. Ħaġa waħda ġbitni fader. Luca jinsab tant irrassenjat. Ejja, din tassew xi ħaġa sabiħa. Semmik lilek fader Danil. Tassew? Imma qalek li jrid xi ħaġa minn għandi? Ma qalix ċaru tont, imma naħseb li jrid iqer. Tgħid kemmili nitloba l-Madonna forsi tibdillu femtu. Taqtax qalbek. Talbek jinstama' żgur. Min f'ommok l-alla ja ħasra? Isma' fader jinsa jkolli mmur minħabba dak it-tifel. Inti taf li ma' wort qiegħatux. Naf, tinkwetax. Mela tlaqtek jiena, berikni fader. U itlob għalih. Kun imbirka binti. Allura, morta raħna missierek, ma ħallewniex nidħol. Għaliex? Ma nafx, imma ommi qalt li l-irgħat semmu l-magħha. Kont kellimtu l-fader Daniel dwari? Iva, xillaj tal-birthday Marko. Ommi u missieri xtraw li mobile. Aħħa narah. Id-dar jiet, ommi ma tħallix naħorġu kull jum miegħi. Ommi qalt li se tixtri li wieħed, għax iċċifitxi flus mill-Awstralja rajt kolli l-birthday u ma tnibda nċempillek. Hija orini kif nibgħat SMS. Ara ġej fader Daniel. Issa kif int, Mario? Issa ferm aħjar mill-aħħar darba li tqajna. Hekk nieħu pjaċir nisma' jiena. Isma, kif kont bqajt fuq dik il-biċċa tax-xogħol? Għalija kont qed nirreferi jien. Dik litra ġiet għandi bi żball. Bi żball? Mela x'inhu? Lanqas ħaq il-qata' li tawni. Da fejn naħdem. Hemm Mario ġus ieħor bħali. U bi żball. Batu għalili, tu għagġbok din? Tajba u kol din. Ara, ara minn ġej, dak mux innapputi tijak, int kont mur taraħ li Luca. Kultant, sewa jajdu, kull dan iħu d-dugġit. Kiku sewa t-tajt Marija, imma l-press li kellna nħalsu għoli wis, veru? Veru, imma l-mamul memx kunsil. Għalu jek il-professur? Ma jgħidu lek xarru tont. Imma mit-tont għal-ħenom jide li ma tantxem ta' ma li jfiq Marija hi. Marħuk jaraħ. Le dak baqa ma jaħnux pinġut. Imma marruħ bibu jaraħ, ta'. Anki fader Daniel mar jaraħ. Mar, igva. Il-biraħ Luca beda jirrakuntali. Kif xifti ċurilu ta' ma fader Daniel. U peress ma kienx li bes assis għazalfu. U teħiċ kien beda jgħidlu kontra l-assisin. Tajba u koldin. Jimmet lek, xux. Jimmet nix nuqta, jintu fiħama dik il-ħajba tijaj. Issa krejt flet il-awra.
għax dal-aħħar iċċervejt aħbar tajba ħafna mill-Awstralja. Tassew, mela x'aħbar jiġi jekk ma jimpurtax insaqsik. Il-mulej ħabni Marija, lilek bisser ngħid. Jien kelli tiegħu li kien joqgħod sidni l-Awstralja. U dal-aħħar miet u ħallili fit-testament 30,000 dollaru. X'idirlek? Proset, hej, kemm qed nifraħ għalik ġina. Inta sewwa aħbar tajba hux. Issib x'tagħmel bihom? L-ewwel ħaġa li ser nagħmel Marija, l-operazzjoni ta' Michelino. Taf xi professur li jista' jgħinek? Mario, Luca, tani n-numru tat-telefon tal-professur Buzzietta. Għandi mmur inkellmu fil-klinika tiegħu. Issa ja ħassra. Marija, jien għandi bżonn immur inkellem minsiet il-kera tal-flettiġ tiegħek. Aw wara joqgħod mhux il-bogħod. Issa li niftit neġa' niġi ħdejk. Iva, mela le, issa noqgħod induraw il-ġnien. Okej. Xtaqt ngħidlek xi ħaġa, Gina. Għajli. Ixtieqek tmur issib bil-Fader Daniel. U tara jekk jista' xi ġirani ftit. Taf li dak diġà ġirak. Veru, meta ġien. Lha dan inċident. Tgħidx kemm damaw. Isma' Luca, jien llum ukoll irid ngħidlek xi ħaġa. Bħala żewġi ma nistax ma ngħidlekx. Biex inġejja Gina. Tiftakru tiju Mike ta' Awstralja? Iva, niftakru. Jgħu ġili għalma għalma. Kuna fluka li dak it-tiju miet. Miet. U lili għallini u rrieta ta' 30,000 dollaru. Veru, n-bissi li tala għattajt. Mela bitċajt. Isma Luca, jina d-deċidejt li nkellem professur dwar l-operazzjoni ta' Michelino. Is-sandi biex nħallas għale? Mela. Isma, inti kif qed tħossok illum? Jien ħruq ma ridx ħallini. Ma tgħidu dik l-injection biss taffi li ftit. Sewa, sewa. Ara, jien nista' nistenna minn għandek, Mr. Bonnet. Dik il-ħaġa bni ma nafix. L-ewwel qed ninkellem Mrs. Hughes. U mbagħad wara ninformark. Grazzi tal-għajnuna ta'. Lele, tħorsi, mwissa ħallik nijas minn informazzjoni. Ciao, mela issa. Grazie, grazie, ciao. Allora jien minn fejn se nibda sur professur. Għax jien għandi ma fimxej. L-ewwel ħaġa li ġiet issir hija li nerġgħu nieħdu lek stess tat-tifel tal-iġri hemm ġdid. U madwar nibatuhom St. Mary's Hospital biex jkun jistgħu jiġu eżaminati hemmhekk ukoll. Dax-xogħol jieħu fit-tul ħafna profs. Lele. Fis-sper privat affajt bħal daj mhux aktar bil-ħeffa. Allura jien nkun nista' nitla' miegħu mingilterra. Mela le. Fl-isptar stess fejn ħajkun hemm it-tifel għandhom appartamenti apposta. Hekk aħjar kieku. U meta se jittieħdu l-exercise profs? Mill-aktar fis possibbli. Dawna ma se jittieħdulu f'Mater Dei, imma fil-klinika privata tiegħek. Ara għada għad-disa ġib it-tifel hawnhekk ħalli nagħmlulu dak li jgħidlek. Ma l-inkwiet tat-tifel issa għandi dak ta' żewġi wkoll. Għaliex? X'għandu żewġi? Kienet jaħdem fil-garax tagħna u sploda xi porf fil-fwiċċju. Iva, smajt bi dak il-każ. Allora dak każ żewġek jiġi? Imbissa kif hin? Xejn minn ta' minn sbieħ profs. Ma nafx kif qed nisimgħu llum li ħnek ġina. Jaġulek xi ħaġa. Intbaħt? Ifhem, jiena nara m'għadniex. Imma udnejha tajbin, għadhom ta'. Għadhom se tgħidix ġeralek. Għandi żewġ aħbarijiet għalik illum, Luca. Waħda ħażina u l-oħra tajba. Ejdhom li, jekk jgħok kienet insinnaf xi darba hu. Toħodix bi kbira, Luca. Kun naf li ħuk Mario ħallina dak. X'inhi? Taħxot takk ieħor jew? Ekku. Taħattak u ma feraħx għalih. Miskin Mario. Meta ħajamlulu l-funeral? Għada. Isma, issa ħalli ngħidlek l-aħbar l-oħra, trid? Ejdli, ejdli. Kun naf mela li ħuk f'sidru kellu qalb tad-deb. Lilek kien iħobbok ħafna Luca. Meta kien wasal fl-aħħar, talab il-poli. Biex meta jmut, jagħtuk għajnejh. Fim Luca? X'ġest nobli għamel ħuk? Minn dejjem kellu qalbu kbira dak ħija Mario. Nobli għamel dawk is-snin kollha ma nkellmux. Pauline infurmat mill-ewwel il-professur dwar ix-xewqa ta' żewġa. U dan ħa azzjoni minnu fih.
Issa ħana għalek xaħġa uħra, Luka. Il-miliet dal-waqt ikun maħna. U Michelino ħajamel il-pritka ta' t-tifel. Et jallim il-ufra Luciano. Twittara jistudja d-dar. U jummussa jkun li xorti l-araħ. Ta' kien għal-forsi li? Imma għara tkun tista, Luka. Jinsan qabbat wieħed biex jifilmeħi li kolla. L-ewwel biex ikollok wieħed inti. U li ieħor biex ikollna rikordju għal meta jikber. Brava ġina tiegħi. Prosit ċaħsib ġiek. Saħħa żinjur. Saħħa. Gloria alla Florida Spirit. U baġi flight il-venina rida tajba. Għabdu jara inat it-welit Ġesu għambi. Alla maħalax lil-bniedem biex imur fl-abbissi tal-infen. Imħalqu biex wara li għax ħajtu fuq dil-art imur għawdiq fil-sema għal-kemmi twila l-eternità. Omna Marija Santissima li tant kellna tbati tul ħajjita ridet li tkun omna wkoll. Aħna l-Maltina fotajjeb kemm il-darba dalet għalina meta l-pajjiżna kien jinsab f'xi periklu. Jumejn biss wara l-mewt ta' Mario saret l-operazzjoni fuq Luka li din kienet suċċess. Wara ftit ijiem Luka ħareġ mill-isptar u reġa' ngħaqad ma' Martu. Siċċur wara l-operazzjoni ta' Luka, Gina telqet lejn l-Ingilterra flimkien ma' bina Michelino biex tkun tista' ssirlu l-operazzjoni ta' riġleh. Din ukoll kienet suċċess, u tfajjel seta' jerġa' jibda jimxi ferm aħjar milli kien qabel.